فوق وقت ما نزوق ويطلب علينا من فوق. نقعد نقسم للولاد نبقوا فاميليا مقودة. Imdawra minn żewġ ulieda Jasmin ta' 14-il sena u Samira ta' 12-il sena, dan huwa l-messaġġ li riedet twassal Dorian Gini lil żewġa Eltin illi mill-lejl għan-nar wara 15-il sena miż-żewweġ tilef ħajtu kawża ta' xokk bl-elettriku. Ġie għamel xogħol volontarju hawnhekk fil-Kunvent ta' Storijiet Ulied il-Qalb ta' Ġesu fl-Imrieħel iżda sfortunatament il-ġurnata ta' ħidma ntemmet fit-traċedja hekk kif Elton John Gini, missier ta' żewġ tibniet tilef ħajtu kawża ta' xokk elettriku. L-għada ta' din it-traċedja iltqajna mal-mara ta' Elton John kif ukoll maż-żewġ uliedu bniet fid-dar tagħhom fiż-Żuriet. Il-bieraħ kien qed jagħmel xogħol volontarju fil-kunvent. Qalulu issara xi trid tal-flus meta beda l-ġurnata ta' qabel. Għallhom le, qalulu ma issa nagħmlulek qudiesa għal ruħek. L-għada mar ikompli u vera kellhom jagħmlulu qudiesa r-ruħ. Spiċċa mejjetem. L-inċident traġiku seħħ 3 sigħat u nofs wara illi għad-tieni jum konsekuttiv Elton John Gini ta' 36 sena kien għaddej b'xogħol fil-kmamar ġodda tal-banju fil-Kunvent ta' Storijiet fi triq notabile l-Imrieħel. Dan huwa l-post fejn Elton ħaxxok bl-elettriku waqt illi kienet juża iċ-chaser magħrufa aħjar bħala fekruna sabiex jagħmel trinka fil-ħajt. Minkejja l-intervent tat-tim mediku sakemm twassal l-isptar fl-ambulanza, Gini miet ftit tal-ħin wara. U triq minn Żurriq sal-isptar rajta jisek għawdex, ma stitx tasal imqatt. Kif nidħol l-isptar qaluli għax għadna ma rreġistrajniex. Bad qaluli murġa dik il-kamra. Bad rajt il-pulizija, bad rajt il-madre u bad daqshekk kattilhom ir-raġel mejjed. Fid-dar tal-familja Gini evidenti id-dieqa. Xejn ma jista' jsabbar din il-familja anqas il-ħbieb ta' tfal ta' Elton il-waqt li konna fid-dar tagħhom raw messaġġi kontinwi fuq Facebook b'Jasmin tiċċettja ma' sħaba bid-dmugħ ħireġ minn għajnejha. Fl-istess waqt iddawwar l-albums tagħha u tiċċassa lejn ir-ritratti ta' missiera. Elton għalija kien kollox, kien il-bastun ta' ħajjitna kollha. Ngħidu ma konna ħanagħmlu xejn. Konna nagħmlu kollox flimkien. Kien jaħdem mal-familja minn xogħol imur xogħol ieħor biex jara tfal dejjem kuntenti.